Sitxur wara li ġar filhom parti mill-appartament tagħhom, ir-residenti ta' blokk appartamenti f'Tal-Pjetà għadhom la risposta u kellhom jgħaddu l-jiem tal-miliet f'postijiet mikrija. Waħda mir-residenti, Janet Walker, tkellmet ma' Times of Malta u tenniet li l-ħidma ħajt komplit minkejja diversi rapporti u l-menti sakemm eventwalment waqal ħajt u l-bini tagħhom ċeda. Iżda llum minkejja li għaddew dawn ix-xhur kollha, tgħid li qed għandha ħafna mistoqsijiet fosthom min beħsebu jerfa' r-responsabilità. Dan minn barra l-fatt li minħabba li għadha ddejja l-inkjesta maġisterjali lanqas biss għandhom idea meta se jkunu jistgħu jidħlu fl-appartamenti imqar biex jiġbru l-affarijiet personali li għad fadlilhom fuq ġewwa. Janet fakret li meta seħħ it-tiġrif, ir-residenti ħarġu b'ta' fuqhom senduqhom m'hiemx qmis ta' ġewwa jew bix-xorts għax kien għadu s-sajf. U fost trawma u l-konfużjoni dawn komplew jinkwitaw meta bdew jiġu bżonn l-affarijiet bażiċi li kellhom fl-appartamenti. Innotat ukoll kif uħud minn residenti l-oħra tal-blokka mill-quta qed isibuha aktar diffiċli għax m'għandhomx id-dħul finanzjarju li għandhom huma. Spjegat li uħud minn dawn jgħixu pagi li bil-kemm iservuhom minn xahar għal ieħor. Janet kompliet li minħabba li għadhom mingħajr deadlines jew xi forma ta' assikurazzjoni jibqgħu jittamaw li s-sitwazzjoni tissolva mill-aktar fis possibbli. Dan aktar u aktar meta s-sidien u l-kuntratturi tal-art qrib tagħhom għadhom mhux qed jinżammu responsabbli ta' dak li ġara. Ma nixtieqx ngħaddi xi 20 sena dieħla u ħirġa l-qorti iżda sempliċiment li mur lura f'dari sostniet il-mara. Dan fil-waqt li appellat għat-tweġibiet u li l-gvern fit-tex jara kif se jipproteġihom. Bekk ma jibqgħux jiġu misruqa minn darhom u mir-rutina tagħhom iżda jieħdu lura dak li qed jitolbu għalih bidriet.